Insellmilkom. Illum il-ħamis 18 ta' Marzu u nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jgħidilna li l-emejjel tiegħu juruna li kien il-missier li batu. Mulej, qawwi fina l-fidi tiegħek u kompli wetta il-fejqan u l-mirakli tiegħek fir-ruħ u fil-ġisem u ta' dan nagħtu glorja lilek u lill-missier. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum it-18 ta' Marzu l-Knisja tfakkar lil San Ċirillu ta' Ġerusalem kien isqof ta' Ġerusalem fis-seklu 4. Dam ħafna snin isqof ta' Ġerusalem imma kellu jgħaddi minn inkwit kbir 3 darbiet keċċewh minn isqof għaliex kien iħaddan il-fidi tal-Knisja li Ġesu huwa l-Iben ta' Alla magħmul bniedem. U kien hemm misfijiet oħrajn li kienu jgħidu li Ġesu huwa bniedem bħalna ma mbagħad fil-magħmudija tiegħu Alla adottah bħala ibnu, il-famużi Arjani. San Ċirillu b'umiltà kbira imma anke bit-tagħlim tiegħu iddefenda l-fidi tal-Knisja li mbagħad insibuha wkoll fil-kredu, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla wieħed minn Alla wieħed. U kien jgħallem ħafna bi preparazzjoni għal magħmudija. Fil-fatt magħruf bħala dak li jagħtina t-tagħlim sabiħ biex inħejju lill-adulti għal magħmudija. U għalhekk il-festa tiegħu li tiġi ħafna drabi fir-Randan tfakkarna wkoll kemm għandna bżonn nieħdu ħsieb dawn l-adulti, aħna anke fid-djoċiżi tagħna qiegħed jiżdied in-numri ta' adulti li jitolbu l-magħmudija u li hemm bżonn ukoll nagħtuhom tagħlim bnin u san. Imbagħad hemm serje ta' katekeżi tiegħu ta' tagħlim lil dawn li magħmdin kien jammidhom propju fil-Bażilika tas-Santu Sepulkru Ġerusalem mibnija minn Kostantinu u kien jispjegalhom mbagħad il-misteri tal-fidi. Ta' min nistaqsu anke f'din il-memorja tiegħu għalkemm fir-Randan it-tagħlim tagħna fiex qiegħed, ir-reliġjon tagħna fuq xi xini bbażata. Għandna tagħlim biżżejjed. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna u nitolbuh jagħtina l-grazzja li nifhmu li aħna l-koll midinbin u għandna bżonn il-ħniena tiegħu. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċokol tagħna mulej nitolbu l-ħniena tiegħek biex nuru l-indiema tagħna billi nbidlu ħajjitna u nitħarġu b'emejjel tajba u biex b'qalb safja nibqgħu sħaħ fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek ħalli bekk nitħejjew sewwa għal festi tal-Għid. U Alla permezz tal-isqof San Ċirillu intajt għajnuna tal-għaġeb lill-Knisja tiegħek biex tifhem aħjar il-misteru tas-salvazzjoni. Għamel li bit-talb tiegħu aħna narfu dejjem iżjed lil-ibnek biex ikollna l-ħajja bil-kotra. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltanu flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè:
Mur u inżel għaliex tħassar il-poplu tiegħek li int tellajt mill-Eġittu. Malajr warbu mit-triq li jienu rejthom, għamlu għalihom oġol tal-metall imdewweb. Niżlu wiċċhom fl-art iqimuh u offrewlu sagrifiċċju u qalu: dawn huma l-Alla tiegħek Iżrael li tellawk mill-art tal-Eġittu. U l-mulej is-soqta jgħid lil Mosè: jien ħarist lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' ras jibsa. Ħallini waħdi issa, ħalli nixel il-korla tiegħi għalihom u neqridhom u lilek nagħmlek ġens kbir. Mosè mbagħad talab bil-ħniena quddiem il-mulej Alla tiegħu u qal: għaliex mulej tixel bil-korla tiegħek għall-poplu tiegħek li int bħila kbira u id qawwija ħriġtu mill-art tal-Eġittu. L-għal għandhom jgħidu l-Eġizzjani: araw x'den jagħmlilhom, ħariġhom biex itemmhom fil-muntanji u jaqridhom minn wiċċ l-art. Erġa' lura mis-saħna tal-korla tiegħek u reġġa' lura ħsara li trid tagħmel lill-poplu tiegħek. Ftakar f'Abram, f'Iżakk u f'Iżrael il-qaddejja tiegħek li int ħliftilhom bik innifsek u għedtilhom: inkattar in-nisel tagħkom bħal kwiekeb tas-sema u din l-art kollha li jiena wett nagħtiha lil nisilkom bħala wirt għal dejjem. U l-mulej nidem mill-ħsara li qal li kien se jagħmel lill-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej: inroddu ħajl lill-Alla. Ftakar mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Ftakar mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Għamlu oġol ħdejn il-ħoreb, qiemu xbija tal-metall imdewweb. Bidlu l-Alla il-glorja tagħhom ma' xbija ta' gendus jiekol il-ħaxix. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Unsew l-Alla li salvhom li għamel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, eġubijiet far ta' ħamm, ħwejjeġ tal-biża' fil-baħar tal-qasab. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Kien għamel ħsieb li jaqridhom li ma kienx għal Mosè il-magħżul tiegħu li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jaqridhomx. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Alla hekk ħab lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lil Lut: kieku jien kelli nagħti xhieda fuq innifsi, ix-xhieda tiegħi ma kienx tkun minnha. Hemm ħadd ieħor li jagħti xhieda fuqi u jiena naf li x-xhieda li jagħti fuqi hu minna. Intom battu tistaqsu lil Ġwanni u ta' xhieda għall-verità. Mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dak kien mużbieħ jixel u jiddi u intom għal ftit ridtu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni. Għax l-emejjel li tani l-missier biex intemmhom, jiġifieri dawn l-istess emejjel li jiena qiegħed nagħmel, jiġdu għalija li kien il-missier li bagħatni. U dak li jagħti xhieda fuqi huwa dak stess li bagħatni, il-missier, li intom laqgħat smajtu leħnu u lanqas rajtu il-bixra ta' wiċċu. U l-kelma tiegħu ma tinsabx fikom, għax intom m'intomx temmnu lil dak li huwa bagħat. Intom tistudjaw l-Iskrittura għax taħsbu li fiha hemm il-ħajja ta' dejjem,
din tagħti xhieda għalija. U madankollu ma tridux tiġu għandi biex ikollkom il-ħajja. Jien ma nieħu ebda glorja mill-bnedmin. Imma jiena lilkom nafkom. Naf li l-imħabba ta' Alla ma tinsabx fikom. Jien ġejt f'isem missieri u intom ma lqajtunix. Jekk ħadd ieħor jiġi f'ismu stess, intom tilqgħuh. Imma kif jista' jkun li temnu? Intom li tieħdu l-glorja mingħand xulxin, waqt li xejn ma tfittxu l-glorja li tiġi minn Alla waħdu. Xejn ta' taħsbu li se nkun jien li nakkużakom quddiem il-missier. Dak li akkużakom huwa Mosè li fih qedtu it-tama tagħkom. Ak kieku kontu temnu lil Mosè, kontu temnu lili wkoll, għax Mosè fuqi kiteb. Imma jekk intom ma temnux dak li kitbilkom hu, kif se temnu dak li ngħidilkom jien? Il-kelma tal-mulej. Ifkir lilek Kristu. Tal-jim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. Dan l-aħħar tal-parti tar-Randan se nisimgħu diversi siltiet mill-Vanġelu ta' San Ġwan, ir-raba' Vanġelu, li fihom Ġesu jidħol fid-dialogu mal-kapijiet, mal-lut, propjament il-kittieba tal-liġi l-Fariżej, dawk li kellhom b'xi mod iċ-ċavetta tat-tagħlim, kellhom ukoll il-poter joħorġu x'inhu t-tagħlim tal-komunità. U Ġesu iwissihom li għalkemm jafdaw fl-awtorità li Alla ta' lil Mosè, huma jridu jqogħdu attenti mill-idolatrija li minflok ifittxu lil Alla vera, ifittxu l-glorja tagħhom infushom, jew inkella jagħtu glorja lil xulxin. Minnhom jgħid kelma qawwija ħafna Ġesu. M'għandkomx lil Alla f'qalbkom, kemm jibsa din il-kelma. U aħna wkoll qabel nibdew ingaraw il-ġebel il xulxin, tajjeb nistaqsu lil nfusna, imma jien għandi lil Alla f'qalbi. Jew infittex li forsi niddisprezza l xi ħadd jew waħħallu xi tikketta biex minn għalija jiena nidher aħjar. Xi glorja qegħdin infittxu, dik li jagħti lil Alla lil kuxjenza retta ta' dak li jkun, jew inkella l-glorja firħa ta' din id-dinja. Ġesu jinsisti li huma li qed jaqraw l-Iskrittura li jifhmu fuq il-kelma t'Alla mhumiex qed jifhmuha sew għaliex quddiem iben il-missier qed jagħlqu l-qalb tagħhom. Veru ferħu bi Ġwanni, Ġesu jammetti li għal ftit żmien Ġwanni li kien mużbieħ jixel u jiddi huma ferħu bid-dawl tiegħu. Imma meta ġie dak li jindika Ġwanni, għax Ġwanni ħares lejn Ġesu u jgħid lid-dixxipli tiegħu dan hu l-ħaruf t'Alla li neħidnu bit tad-dinja. U meta il-lut il-kapijiet jibagħtu l-ambaxxati tagħhom għand Ġwanni n-nies tagħhom biex jistaqsuh min hu, jgħidilhom jien m'iniex il-Messija. Jiena leħen jgħajjad fid-deżert, jiena l-ħabib tal-arus. U kemm nieħu pjaċir jgħid Ġwanni li nisma' il-leħen tal-arus. Dik huwa il-ferħ tiegħi jgħid, anzi jgħid ukoll niċkien jien biex jikberu. B'xi mod Ġwanni huwa dak li suppost ikun il-poplu imħejji sew. Fil-fatt huwa mibgħut biex jipprepara l-poplu, jipprepara sew ħajilqa lill-Messija. Imma il-poplu iwebbes qalbu bħalma għamel ukoll fit-Testament l-Antik ifittex il-glorja, is-sikurezza fl-idoli. Kultant aħna stess nistgħu nsiru idoli u idolu tagħna nfusna. Xtaqt nagħmel nota fuq
minu Ċirillu ta' Ġerusalem, ma tantx huwa qaddis li nsemmuh ħafna, huwa duttur ta' Knisja, l-Papa Leon 13 iddikjaraħ duttur ta' Knisja, imma huwa frott tiegħu li fit-talb li ngħidu, mod speċjali f'kull qudies aħna ngħidu bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. Kollu miegħek jgħix li hu Alla. Dik il-kelma li hu Alla hija t-tifkira tat-tagħlim li għalih sofra ħafna Ċirillu ta' Ġerusalem li Ġesu huwa liben ta' Alla, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. L-Knisja bitfakkar dan it-tagħlim tal-Konċilju ta' Niċea u tal-Konċilju ta' Kalċidonja li warajh kien hemm dan il-saċerdot, dan l-isqof kbir Ċirillu ta' Ġerusalem, f'kull talba tfakkarna Ġesu Kristu li hu Alla. Dik il-kelma li hu Alla mhijiex riferiment għat-Trinità Qaddisa, imma propju għad-divinità ta' Ġesu liben ta' Alla. U ta' dan, ta' din il-fidi nixtiequ nirringrazzjaw ħafna llum, anke fid-dawl tal-Vanġelu li smajna. Jiena nara l-missier, kif jagħmel missier nagħmel jien. Dewnu għall-glorja ta' Ġesu. Ir-ħaġa ir-rabta tiegħu totali mal-missier u Alla minn Alla, dawl minn dawl. Ta' din il-fidi nirringrazzjaw il dan l-isqof li sofra ħafna imma li għandu l-glorja ta' raj fidil u għaqli. Ċirillu ta' Ġerusalem. Nitolbuk mulej tatina l-grazzja li aħna neħilsu mill-idoli tagħna, mod speċjali mill-vana glorja dik li tfittex il-glorja firħa tal-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk mulej tax-xita, nitolbuk tkompli jekk jogħġbok għax ir-raba għandu bżonna, u nitolbuk ukoll għall-bdiewa kollha tagħna biex ma jaqtgħux qalbhom u jagħmlu kuraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha tagħna b'mod speċjali għal dawk milquta bil-pandemija, bil-virus tal-COVID-19, għal kull min qiegħed joħsiebhom, għal frontliners tagħna. Nitolbu għall-awtoritajiet tas-saħħa għal min għandu s-seta jieħu deċiżjonijiet li kultant ikunu qiebsa, u nitolbuk mulej teħlisna minn dan il-flagell. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-ħutna li forsi jitbedu minnek, anke minħabba fina. Biex inti tħenna lina, tħenna lihom u tħaddanhom miegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Ismana nitolbuk mulej. Nistieden kull min qiegħed isegwina biex nagħmlu mument ta' skiet u nitolbu għall-intenzjoni partikolari tagħna. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen.
Sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel o Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li noffrulek inaddaf lilna bnedmin dgħajfa minn kull ħażen u jkun dejjem il-ħarsien qawwi tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom. Għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawijiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawijiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalik nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qassam, tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġa' ratti l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan kif kira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ċirillu ta' Ġerusalem u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Ifallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu, nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. It-qarbina li għamilna mulej is-saffina u teħlisna minn kull dnub biex il-kuxjenza tagħna tinħall minn kull irbit taħtija u bil-grazzja tiegħek niksbu fejqan sieħ. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħaj lil-Alla. Nofru dan ir-rużarju għall-bdiewa tagħna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżnata kull jum għatina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek.
ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indima. Missierna li inti fis-smawijiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tawor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna, dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Lopalina għaddisom Alla, Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dan ta' dejjem jiddifuq. jistrieħu fis-sliem. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal b'tana. Missier eterna Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, barda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja,
dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Fenna lina. Itlob għalina għaddisom malla Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni hekk ikun. San Giusepp ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. San Cirillu ta' Ġerusalem. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni uomu, imbirek San Giusepp arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.
Ir-Rożarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Infakkarkom li l-Knisja tkompli tappella biex il-koll nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Insemmilkom.